L-Anġlu talla ħabbar lil Marija u hija saret bil-Ispirtu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Hawn l-qaddejja tal-mulej. Ikun minni skont kelmtek. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. U l-iben Alla sar bniedem u għammar fostna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Itlob għalina Qaddisa Alla biex ikun jistħu inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Xerret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u s-salib tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmin. Bi Kristu Sidna. Amen.